Halleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċi madwar Malta u għawdex u għankal daw kolla li seguna Maltin li forsi idin imxerdin f'pajjiżi oħra. Lejla għanna il-loħtna fil-Mulej u għall-ewwel darba li ħad indirizza il-poplu tal-Mulej hawnhekk ġewwa din il-komunità River of Love. Donatella Aġus li hija parti minn din il-familja l-bosta snini u l-familja tagħha li hija bint fil-Mulej. Halleluja, il-papa tagħha. Avolja. Wara Sidna Ġesu Kristu dejjem, ovvjament. Halleluja. Imma ħanħallija fidej il-Mulej u fideja biex twassal il-kelma tal-Mulej li żgur ħatkun ta' barka għalikom. Selmilkom, nqommu bil-wif qahwa ħalli nilqaw il-Mulej. U ngħidu talba flimkien u il-pastor diġà għamel welcome għall-Ispirtu Santu biex imissna b'din il-kelma li llum il-Mulej għandu għalina u nitlob Missier Qaddis hekk kif qegħdin hawn Mulej il-koll nafu li quddiemek m'hemm xejn moħħbi. Int li tarbel il-qlub sal-ġewwieni, int li għandek Mulej, isimna miktub fil-pala ta' jdejk, u li dejjem twissi u twiddeb f'ħinu u barra minn ħinu. Missier, nitolbuk taħfrinna dnubietna, fil-waqt li aħna li niddikjaraw li nemnu l-kelma tiegħek, nemnu wkoll kliem Ġesu fi Ġwanni 20:23. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Għalhekk Missier Qaddis aħna naħfru lil min weġġana u nitolbu li dan il-messaġġ li trid twassal illum jgħinna nkomplu nissaħħu u nibnew skont il-kelma mqazza tiegħek f'isem l-Għażiż ibnek Ġesu Kristu li fih inti ssib Mulej l-għaxqa tiegħek. Amen. Se nibdaħwa billi ngħid isa tip ta' poeżija żgħira li xi ġimielu kont qiegħda waħdi fil-Kwiet għax by the way jienu l-Kwiet ħbieb kbar. U bdiet ġejja f'qalbi tip ta' poeżija hekk isu xi ħadd qed ikellemni u qbad mort qbad karta għax meta xi ħaġa tiġri hekk naqbad karta jien u mbagħad inħalli hemm ngħid min jaf meta tiġi ikolli bżonna. U għandi bżonna llum. U l-poeżija tgħid xi ħaġa hekk. Għaliex tibqa' kontinwament tweġġa'? Għaliex il-sienek tużah bħal xafra? Għaliex il-kelma t'Alla m'għadix f'qalbek u fuq fommok? Għaliex tisħed dak li Alla tak? Fuq fommok tinsab birda, il-ħarsa ta' għajnejk iddallmet u lili m'intix tħallini norik imħabbti kif nixtieq. Xi ħaġa f'ħajtek ġara jew għamilt żgur. Inbdilt ħafna u qed tħoss weġa' tremenda. X'istajt għamiltlek biex m'għadekx tfittex il-preżenza tiegħi? Tfittixni biss fi żmien tal-bżonn u kliemek ikun mifxul. Ftit li xejn narak tqum tfaħħarni jien il-Mulej itlobni u nagħtik. Qalbek mhijiex sewwa titlifx aktar ħin. Kun naf Alla x'qed jitlob minnek u xi trid tneħħi minn ħajtek. Jista' jkun li l-kliem li tuża u l-aġir tiegħek diġà għallimtek skont kelmti. Il-ħajja u l-mewt jinsabu fl-ilsien. Kemm il-darba provajt inkellmek imma ġġib ruħek ta' mifxul jew mifxula. Jien Alla li nissapporti imma ħadni wisq for granted. Qabel ħriġt minn darek illum laqqas għall-protezzjoni tiegħi fuqek ma tlabtni. Jien il-Mulej u għedt li s-sema u l-art jgħaddu imma kliemi ma jgħaddi qatt. Jien mhux se nħallik u ma nitilqek qatt. Taf li t-talb li titlobni jinnisemgħu anka jekk inti ddum tistenna fil-proċess imma jasal. Jien ġid biss nixtieqlek u ħanerġa' ngħidlek
hemm xi ħaġa f'ħajtek mhux toġobni, trid tneħħiha. Dak li mhux f'postu f'ħajtek neħħih. Għax Alla juża l-poplu tiegħu biex jitkellem. Jekk trid hemm minni, jekk trid iġġudikani, jekk trid obodni. Imma dak li Alla tani tajuli biħsib tajjeb u għal skop. U anka jekk fin-natural ma fimx xi jkun qed jiġri, imma l-pjan tajla dejjem iseħħ. Jalla tarblu dan il-kliem u taħseb sew u tfittex fik innifsek xi jrid jgħidlek il-mulej. Għax hu ġieli juża xjuħ bħal Abram, min itemtem bħal Mosè, beżżija bħal Gidjon, abbużati bħal Joseph, prostituti bħal Rejħeb biex iwettaq il-pjan tiegħu il-mulej il-kulħadd juża. U nafu wkoll li ħliefu ħadd mhu perfett. Jien il-missier tkellimt għax inħobbok, kun naf ibni, binti, li min jitlef ħajtu jsiba, imma min isib ħajtu jitlifa. Għaliex dan il-kliem aħwa? Għaliex aħna kultant ngħidu ċertu kliem li mhux f'postu, laqas biss noqogħdu naħsbu lil min qegħdin inweġġaw u x'qed ngħidu, jista' jkun fuqna nfusna nitkellmu negattiv. U l-kelma talla tgħid bħalma diġà qrajna li l-ħajja u l-mewt edha fl-ilsien. Għax jekk m'intix kapaċi tkun onest miegħek innifsek, kif tista' tkun kapaċi ma' dawk ta' madwarek? Ejja nkunu onesti li aħna maħniex perfetti. U jekk ma ddewwiex il-weġa' li jagħmellek ħuk jew oħtok u timxi b'onestà u integrità ma tistax timxi f'imħabba. Għax jekk inti tħobb il xi ħadd u m'għandekx l-onestà, tmur tgħidlu nħobbok imma f'qalbek ikollok l-imrar. L-imħabba mhijiex se taħdem, mhix se ssib il-milja tagħha. Xi darba jew oħra meta ħabbejna aħna dejjem weġġajna, anke jekk ikollok ir-raġel jew it-tfal. Tħobbhom ir-raġel u t-tfal u lest li taħfrilhom dejjem. Ma ma jfissirx li għax tħobbhom qatt mhu se jonqsuk. Allura għax jonqsuk tmur mal-erba' rieħat tad-dinja toqgħod tgħid x'għamlulek u toqgħod tħammiġhom. Mhux hekk taħdem il-familja. U l-Knisja hija familja, l-istess bħal familja, imma l-familja ta' Kristu. U l-familja ta' Kristu hija xbija tal-familja li aħna għandna fin-natural. Għaliex qed ngħid da? Għaliex l-onestà hija mmarkata ħilsa mill-qerq u mill-verità li tkun sinċira aħwa. Il-ħajja nisranija, il-ħajja fi Kristu, għandha tkun waħda immarkata b'integrità u onestà. Iżda peress li aħna l-koll nidimbu, għandna bżonn il-koll nitalmu nitrażnu. L-onestà hija xi ħaġa li naħdmu fuqha bi sħiħ. Ħajja onesta hija importanti ħafna f'livelli mir-relazzjonijiet differenti. Fuq żwieġ, ma' tfal tagħna fuq il-post tax-xogħol, mal-ġirien, mal-aħwa. Ejjew ninżaw il-wiġġ ieħor. Intom li qegħdin tisemgħuni anke fuq YouTube, min jaf x'qed tgħidu bħalissa, jiena bħalkom, jiena nonqos, jiena jien weġġajt il-ħadd ieħor, bħal medna Alla biss u perfett. Imma meta aħna narblu lilna nfusna u nemmnu u nammettu ma' nfusna li żbaljajna u tmur fuq dak li weġġajt u tgħidlu isma' aħfirli weġġajtek, dak il-kliem ma kellix irridu. Minflok ma' ħafna drabi dak li mbierek jekk forsi nista' ngħidlu anke misħut ma nafx hekk minbierek jew misħut il-mobile kemm qed jagħmel ħsara. Jekk inti m'intix kapaċi tikkontrolla dak li mbierek mobile jew misħut bħal madni kif għedt, mhux aħjar taqbad u tagħmel xi ħaġa oħra l ġejt u tneħħeh minn idejk għax qed jitliflek ħajtek, qed jeħlilek ħinek.
tippruvax tweġġel dawk ta' madwarek, tippruvax toffendi, tippruvax tużaħ għall-affarijiet ħżiena, użaħ għall-affarijiet tajbin. Għati kelma ta' kuraġġ, għajd bonġu lil-martek x'fiex ħin tqum fil-għodu. Għati bewsa lil-ulidek għaw tant x'tagħmel ta' mħabba fil-ħajja. Mur fuq il-post tax-xogħol ara minnhom nikket, ara x'hemm bżonn tagħmel. Il-min qed tara jaqa' għajmu. Jekk tara lil xi ħadd żvija mill-Knisja għajnu jerġa' jiġi lura. Tippruvax tagħmilha ta' perfett, tippruvax tagħmilha li inti qatt ma nqast, tippruvax tagħmilha li inti taf kollox. Billi tgħinu l-ewwel ġest huwa l-lealtà. L-ewwel ġest huwa l-emil. Aħwa, il-mulej jgħid li minn emilkom jarfukom, minn kliemkom jarfukom. Qatt ma qal mur aqra l-Bibja minn Ġenesis Apokalissi u aqraħħa bl-amment u itallima biex toħroġ hemm barra u toqgħod tattakka n-nies. Qatt ma qal hekk il-mulej. Il-mulej qal minn emilkom jarfukom, bħalma jienu hekk intom għandkom tkunu fuq din l-art. Nimxu fuq il-passi tiegħu aħwa. Kelma tant tista' tagħmel ħsara bħal meta mmorru nieklu xi ikla tajba, naħseb kulħadd ġieli mar jikol xi ikla tajba x'imkien u baqa' jlaqqat il-plazza l-aħħar. Dak il-ħin jiġik tajjeb u tgħid kemm hu tajjeb u jekk ma tgħidx dar-restorant kemm sajjar tajjeb. Imma mbagħad wara xi satejt tkun triqet hekk jibda ġej il-brim. Tajba veru. Tibda ġew sejjer it-tojlit tgħid x'għamilli dak l-ikel. Ma kienx tajjeb, ħsibtu tajjeb. U kellek xi ħaġa maqtuqa ġew fih l-ikel. Irranġak. Ma bedix jagħmellek il-ħsara x'ħin kiltu l-ikel waqt li kont qed tieklu tomejtu tajjeb. Imma wara għamillek il-ħsara. Bħal meta nisemgħu kelma jew noqogħdu nisemgħu li xi ħadd jagħmel gossip. U dak il-ħin jibda jiġik ħelu. Jekk ma tibdix taqbel miegħu wkoll. U mbagħad taf x'jiġri? Dik il-kelma tibda tilet bħal dak il-platt ġo zaqqek. U tibda tagħmellek il-ħsara. U tibda trabbi l-eruq u jibdew neżlin l-isfel. U l-ħsara li tagħmel tgħix kemm tibda timxi. Noqogħdu attenti aħwa x'il-kelma tal-Alla nafuhom mhix taċċajt aħna kollha kontabbli, inkluża jien li qiegħda fuq. Qabel ma tlajtaw fuq jien tgħidx kemm bdejt nittriqat id-dar dal-għodu għax din hija kelma li vera ħażhomni kontabbli. Ħafna ħażhomni kontabbli. Ħajja onesta hija importanti ħafna f'livelli mir-relazzjonijiet kif għedna. U jekk niftħu l-Bible f'Matthew 7, vers 16 jgħidilna li aħna nintarfu mill-frott tagħna. X'inhu l-frott tagħna? Li nimxu b'xi dullija tagħllum żmien id-dullija noqogħdu nġru biha barra. Mhux hekk il-frott. Imma l-kelma li għallimna l-mulej bimħabba lejn xulxin. Mela ejja nkunu ta' eżempju veru. U nixbħu lill-Alla tal-verità u l-ħajja billi ngħixu ħajja ta' mħabba lejn xulxin. U niftaħru fil-barkiet li Alla tagħna. Ma niftaħrux bejna nfusna, ma niftaħrux x'għamilna u kemm aħna tajbin, imma niftaħru Alla x'għamel għalina aħwa. F'Galatin 6 vers 7 il-mulej jgħid titqarqux għax Alla ma jitħaq bih ħadd. Dak li l-bniedem jiżra dak huwa li jaħsad. Allura inti jekk inti taf din l-iskrittura x'tgħid. U taf inti li dak li ħadd iżra taħsad u min jaf kemm il-darba qrajta u min jaf kemm il-darba rajta u min jaf kemm ikkorreġejt biha. L-ewwel impatt li ħadd ħalli di fuq ħajtek. Inti veru temmina l-kelma tal-Alla. Aħna veru nemmnu għall-kelma tal-Alla. Jekk veru nemmnu l-kelma tal-Alla u nafu li ħatħalli impatt f'ħajjitna di. Inti xi darba kont x'imkien filgħoli u qatt tersaq fit-tarf hekk tieħu pjaċir toqgħod tgħid ħanaqa jew tersaq lura. Kollok il xi ħadd miegħek tgħidlu ersaq law ma tmux taqa' l-isfel. Mhux l-istess ħaġa di. Din aqwa għax hekk taqa' l-isfel darba l dejjem ma terġax titla'.
Jekk verament inti taf x'inhi mħabba, għandek timxi f'imħabba, għax Kristu huwa mħabba. Tgħidx li inti bintu jew ibnu jekk inti m'intix qed timxi f'imħabba. Tgħidx li inti binna Alla l-għoli jekk inti m'għandekx imħabba f'qalbek u jekk m'għandekx illum se jurek x'inhi. Niftħu l-Bible f'Korintin 13:4 u naraw x'tgħid. U hija ċara daqs il-kristall. L-eżempju tal-imħabba perfetta. L-imħabba taf tistabar u tħen. L-imħabba mhijiex għajjura, ġifieri jekk inti ġiġa tejra l xi ħadd, neħi dik lejra, m'għandek xi trida. Dak li għandek bżonn minn tista' ssibu f'tama ġembek, fi Kristu se ssibu. U x'inhu? Ma tintefaħx biha nnifisha. Ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Ma tagħmilx dak li mhux xieraq, jekk qed tpalla vojt, iqaf. Għax mhux xieraq titkellem ħażin fuq ħuk jew oħtok. Mhux xieraq titkellem ħażin fuq ta' madwarek fuq il-post tax-xogħol. Mhux xieraq tlabla bżejjed ma' martek u ma' wliedek. Il-mulet jurik x'inhi mħabba. Tiġix wara xi satejt fit-tixa f'xi rokna u tgħidilha kemm inħobbok wara li tkun lajtilha dak kollu li għandha. Jew li għandu. Ma tfittix dak li hu tagħha. Xejn ma tinkorla, ma żżommx f'qalbha għad-deni. Kemm hi sabiħa meta taħfer. Ma żżomm xejn f'qalbha għad-deni. X'paċi, x'ħelsien, grazzi Missier Qaddis. Ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Għal min kellu dubju x'inhi l-imħabba. Illum qed naraw ċar x'inhi l-imħabba vera kif jallimna Ġesu. Ħallilna wirt mill-isbaħ. Il-kelma tiegħu mimlija mħabba. Għax Alla jwissi u jwiddeb il dawk li jħobb u nirringrazzja l-Alla għalikom intom kollha li qegħdin hawn. Qed nitkellem ħafna bil-mod biex tifhmuni. Jiena f'ħajti l-ikbar imħabba li rajt apparti ta' Kristu hija ta' żewġi u waraħ ta' wliedi. U nirringrazzja l-Missier Qaddis għalih. Nirringrazzja ta' kemm il-darba s-sapportieni u nirringrazzja ta' kemm il-darba ħafirli għax aħna kollha għandna x'naħfru lil xulxin, ħadd mhu perfett. U ejja mmorru f'Timotju fejn jgħidilna Timotju 2:14. F'dan infakrukom u nwidbukom sewwa quddiem Alla li ma toqgħodux tintilfu fi kliem li ma jiswa għal xejn, ħlief biex jagħmel ħsara lil min jisemgħu. Vers 15. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova. Bħal ħaddiem li m'għandux minn xiex jistħi li jxandar bir-reqqa l-kelma tal-verità. Aħrab tpaċpiċ fieraħ u l-ħażin għax dawk li jitkellmu hekk jibqgħu sejrin mill-ħażin għall-ar. M'għax biża'. Tkun taf li qed balla żejjed aħwa? Tkun taf li mixi ħażin u tkun taf li qed tkisser ħajtek u tibqa' tieħu pjaċir tpalla żejjed u mbagħad tmur fuq l-imħadda u tibda tgħid pallajt żejjed imma xi jkollok il-mibeda għax ma jkollokx maħfra u paċi f'qalbek għadha tqum u terġa' tagħmilha. Għax l-imrar meta jiled il-milja tiegħu ukoll jagħmel il-frott, imma flok jagħmel il-frott tajjeb jagħmel frott ħażin. U l-mulej jgħid li s-siġra mill-frott tagħha tarfuha. Kemm għandna nirringrazzjaw l-Alla għall-kelma tiegħu. Kull mistoqsija li għandek f'ħajtek ir-risposta qiegħda hemm.
Jekk aħna nissejħu li Alla u rridu nixbħu lilu għax Alla huwa paċi, kif aħna wliedu u għemilna juri mod ieħor. Jekk nħarsu li s-salib, naraw il-milja tal-imħabba. Ġesu meta ġew biex isalbuh qabel salbuh u kollha għadda minn testijiet. Le risponda, le offenda, besqulu, għajruh giddib, għajruh minn kollox, iben Alla da. U baqa siket, imma f'qalbu taf x'kellu il-weda tal-missier. U baqa jżomm mal-weda. Mela jekk inti xi ħadd forsi weġġak illum, jew għandek l-imrar għal xi ħadd u ilek sejjer bih għal tul ta' snin. L-ewwel nett jekk tista' tirrikonċilja qbad u irrikonċilja malajr kemm jista' jkun, taħlix ħin. Jekk hija sitwazzjoni li ma tistax tirrikonċilja, aħfirlu, għatiha l-mulej, ħalli dak li jara xemm f'qalbek, ħalliha jaħdem hu għalik. Għatijielu, tijulu toqol li għandek, m'għandek xi tridu. Jekk hija relazzjoni li ma tistax tissewwa, tibqax titzika, iqaf. Itlob għall-persuna, mhux hekk jgħidilna l-mulej, biex nisru nitolbu f'ħinu barra minn ħinu. U jgħidilna wkoll biex nitolbu b'kull xorta ta' talb, għal kull ħtieġa li għandna bżonn. Kemm hu sabiħ meta nintefgħu nitolbu, qatt ma ħassejtukom tkunu mtaqlin u tmur naqa' waħdek tibkijek mal-mulej, jew tkun weġġajt. Mbagħad wara xi siegħa hekk l-ewwel tixxotta dmuħ, u mbagħad toħroġ iżek m'intix inti, tħossok f'paċi. Tkun tajtilu ħada lesta m'għandekx bżonn anti dik. U diġà ref għall-pis kollu tiegħek għaliex qed terfgħu inti. Ejja nitgħallmu pass wara pass, ħadd mhu perfett. Ħadd ma telgħu qabel ma bedaw, il-mija mill-wieħed jibda. Immibda, hekk ikollok karus u ma tiflaħx titfa' €100 ġo fih u tibda titfa' 1 cent kuljum sal-aħħar tas-sena jkollok il-100. Għalhekk anke l-kelma, jekk inti ma tiflaħx taqra kapitlu sħiħ tal-Bibja billi tqum filgħodu u tagħmel Bible verse u tgħid ħanara l-mulej x'irid jgħid li ħallum flok ma tinżel isfel u saqsi l-mara għamilt li kafè. Tgħid ħanar x'irid jgħid lill-mulej l-ewwel u mbagħad neħdu l-kafè. Mix-xorta. Jinżellek iktar tajjeb. Glorja l-mulej. Mela jekk tkun ħataqbad toffendi lil xi ħadd ftakar x'għamel Ġesu għalik fuq is-salib aħwa. Ftakar li hu ħarrebħa fuqu u taf għaliex għax issottometta lejn il-kelma tal-missier. Baqa' jżomm mal-weda. U jekk inti forsi il-weġa tiegħek mhijiex għandek xi tgħid ma' xi ħadd. Mhijiex xi ħadd tradik fl-imħabba, anke intom hemm barra. Forsi l-weġa tiegħek taħseb li l-mulej telqek għax għaddej minn xi sitwazzjoni. Forsi mart. Forsi inkwiet, ieħor daqskemm hawn inkwiet fid-dinja. Imma l-mulej qalilna la tibżawx. Fid-dinja se ssibu nkwiet. Imma kollha se nerbħuhom. Għax jien magħkom u mhux se nitlaqkom qatt. Isimkom miktub fil-pala ta' jdejja. Halleluja. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla. Jien magħkom sal-aħħar ta' żmien. Allura taħsibx inti li qed tismani. Jew li qiegħed fuq xi sodda. Jew li qed tistenna l-miraklu tiegħek li l-mulej mhux qed jisma' talbek. Għax hu għedek li t-talba tal-ġust magħmula bil-fidi tiġġenera qawwa kbira. U bħalma qallek l-ewwel, is-sema u l-art jgħaddu ma kliemu ma jgħaddi qatt. Jienu l-ammen għallek. Jien immejjel widnejja lej dawk li jħobbuni u nisma' talbhom.
Għamel kuraġġ għax il-mulej sema t-talb tiegħek u tiegħek u tiegħek u tiegħi. Imma nistennew il-proċess isir. Bħal meta nitfgħu il-borma fuq in-nar, inti ma titfax il-borma b'biċċa laħam daqsix fuq in-nar u mbagħad wara kwarta tgħid ħammur Nikola x'kun danejja. Titija ċans. Ejja nagħtu ċans il-mulej jaħdem sew u jaf x'neħtieġu. Ejja nħallu l-ħin tiegħu, jieħu l-ħin tiegħu il-mulej u jaf eżatt fiex ħin inti tridu l-miraklu tiegħek. Waqt li inti tkun qiegħda fi proċess tal-miraklu tiegħek, il-mulej jkun qed jużak l-isptar fuq xi sodda ma' xieħu li ma jafx il-Kristu, ikun qed jużak fuq il-post tax-xogħol għaw jien xieda wkoll. 15 ilu aħwa ħanaqsama magħkom di u nagħti glorja l-Alla, l-glorja ma noħodha qatt jien. Jien u r-raġel għalaqna 25 sena miż-żewġin. Grazzi Mulej. U morna weekend break. U f'dan il-weekend break iltqajna ma' koppja ħelwa, jien ma nafhomx. U kont qiegħda nhom ġol pulek nieħu pjaċir, u ltqajt ma' waħda mara vera ħelwa, u bdiet taqsam miegħi xi affarijiet. U dak il-ħin nisu xi ħadd bħal meta tmur titfa' ittra ġol posta hekk, jisu xi ħadd iddepożita li xi ħaġa ġo fija hekk. Qiegħda nhom jien nirrilassa. Għax il-mulej jużak kullimkien m'għandux bħalma qal, speċjalment in the last days, just the heart. Għalhekk għamilta dik, għax aħna naħsbu li l-mulej mhux jismana u ma jafx hemm f'qalbna. Kemm jafna l-mulej. Waqt li qed tirrakkontali jisni ħassejtek itlob magħha. Bdejt nitlob magħha, tagħtitni tolbu u nkissru dak li ġej kontrik. U di minn armata fil-mulej, imma meta tkun miftuħa l-mulej u tkun vera dejt minn weġa u tkun fittixt kull ħaġa fid-dinja biex tipprova dik il-weġa tneħħija minn ħajtek. Imma Kristu biss jista' jneħħilek il-weġa u biss jista' joħodlok il-weġa. U biss aċċettat. Tela mela qabel tittaċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur tiegħek. Għalt li iva. Waqt li kienet taċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur tagħha, ħsibta ħadd inżilli ġol l-ilma, għalt li għandi ġismi kollu bard tella glorja l-mulej l-Ispirtu Santu qed jaħdem fik. U nirringrazzja l-Alla mhux lili. Mhux tal-li qiegħda illum tal-li hawn żewġa wkoll glorja l-mulej. Mużajt l-ebda arroganza magħhom aħwa. Ma qatx nurihom li tallim li talmu qabel kollu ħażin, għax qatt ma jkun. Xi kultant il-mulej anke minn qattu sikelmek jew minn fjura aħseb wara minn bniedem. Għax tkun qed tleħ taraħ li hu ħolqien Alla u tibda tgħid kemm hu kbir il-mulej biex għamilha dik il-fjura, xi ġmiel, żgur li hemm xi ħaġa li jiena ma nafx biha, aħseb wara l-kelma Alla. Meta inti toħroġ minn fommok kemm tiġġenera qawwa kbira, mhux hekk jgħid? Aħwa, jien naħseb li anka jien ma tantx fadalli xi ngħid ħafna llum, għax ktibt ħafna biex tkunu tafu eżatt ta' xar pages għamilt. Laqas ħarist lejhom ma qasna fejn wasalt. U l-biża li qabditni tremenda. Mhux għax kontabli biss, imma dak li inti qed tgħaddi tittaddih bimħabba. Tu, nitlob l-Alla li jħalli l-frott f'ħajjitkom. U nitlob ukoll li tibqgħu tkunu lejali u timxu f'integrità. U titolbu l-mulej jgħinkom ħalli ma niġġarfux u jgħin lili għaliex l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. U tmurx toqgħod hemm barra tipprova tħammeġ il-ħuk jew il-loħtok. Tmurx tipprova toqgħod tgħid fuq żewġek u fuq martek, let go tiegħal-mulej. Mhux hekk jgħid mur fil-kamra ta' ġewwa u itlob u jisma' talbek
ħajisma t-talb tiegħek qatt ma jgħidlek għajjejt jew ġbajt nisemak jew għaxina kieku jiġi xi ħadd ħdejja ġieli ċempilli t-tifla x'it-tifla tiegħi dal-Ingilterra u qed tismani u nsellmilha minn hawn hello Anna Kim għax weditni li ħadd tismani. Iċċempilli xi 5 darbiet ġieli u ngħid għadha ċempel reġgħet redet xi ħaġa oħra. Ġieli nkun diħla mix-xogħol u tixelli l-bozza l-ħadra tal-mobile li wasalt id-dar tal-internet. Inkun għadni qasalaqt il-bib tal-garax. Mamma mija, għadni qas insajt iż-żarbu. Nida tinċans nitlattara ċana Kim. Imma l-mulej ma għamilx hekk ta' magħna. Il-mulej kull darba li tmur. Ejja binti, ejja ibni, kemm inni nistennik. Kont naf li ġej. Ejja, kellemni. Iħin kollu hekk, anzjus biex inkellmuh il-mulej, iħin kollu jrid. Iħin kollu jrid jixxierek magħna. Kemmu sabiħ il-mulej. Għadna qasdoqni għadi għadha naqra. Mill-imħabba tiegħu, min jafx lestilna. Il-mulej taf x'qalinna fl-Luqa 6:29. Jekk xi ħadd jagħtik daqqa fuq wiċċek, dawwarlu n-naħa l-oħra ta' wiċċek ukoll. Ibsa ħafna di biex nagħmluha. Imma l-passjoni ta' Ġesu ukoll kienet ibsa. U ħafuqu il-passjoni kollha. Mhux wiċċu biss dawwar ġismu kollu, tertuqulu ġabuh fix-xejn. Għadna ma wasalniex hemm aħna. U laqas ħajħallina naslu. Għax ħobna. U jekk verament tridu aħwa li nimxu l-qudiem, u nkunu żguri li qed nimxu fil-lealtà u l-onestà. Kif tqum filgħodu iddikjara dil-kelma. Għax bħalma Kristu hu hekk aħna fuq din l-art. Ma tantx fadallix ngħidilkom. Ħlif nirringrazzjakom li ħadtu paċenzja tisimgħuni. Nirringrazzja l-mulej u diħanejda huwa xina inni 9 snin niġijaw, il-Pastor u Mariella nirringrazzjom li tawni di l-opportunità. U il-Pastor Gordon ġieli tani opportunità mmur anka fuq ħabbejtek u anki ġieli tlajt ngħid il-messaġġi tad-deċ hawnhekk u dejjem nitla' nittrijat. Kelli anke challenges minn aħwa li qed ngħidilkom di aħwa biex toqgħodu attenti il-kliem, avoli inti ma tkunx taf li qed tweġġa' l-ħuk, minn hawn tista' ġġibu hawn. Kont nitla' nittriet bl-emozzjonijiet, għax kont inkun anzjuża jew nibża li ħanagħmel xi ħaġa ħażina, naħseb fil-bidu kulħadd idi jagħmilha. U kien hemm xi ħadd konna għadna l-Knisja l-oħra u kif inżilt mill-messaġġ tal-deċma mort it-toilet, u għamilli kemm titrijad biex titkellem. U daqshekk qed hemm fuq ma nerġax nitla'. Kieku tafu x'impatt ħalliedi f'ħajti aħwa. Kull darba li niġi biex nitkellem kont iħossni jibsa u nibda nitried qabel nitla'. U ddeċidejt li ma nitlax iktar. U naqra dik id-daqxej ta' kelma bdiet iġġalni ma nagħmel xejn fil-li kont nagħmel ħafna xogħol. Li kont ngħid jien għalfejn qed nagħmel qas ħadd ma japprezza. Hemm inti tkun taf moħħok wara ħafna żmien impoġġi bil-qedem mhux jaħwa jafu għedtilhom mhux se nagħmel xejn. Qabel ma nintefa' bil-qedem. Nieqaf minn kollox, naqbad nerġa' nirċievi x'ħin nimbena u nqum u nibni sew fuq il-blata mhux fuq ir-ramel għax met inti tkun qiegħed tafda bniedem, jew tipprova toġob bniedem tkun qed tibni fuq ir-ramel. Imma meta inti tiġi hawn biex tisma' l-kelma t'Alla, ħallija tiżżera ġo fik. Flok ma tieqaf tpalla fil-vojt titlaq id-dar u tibqa' timmedita fuq xi smajt. U tħallija tgħinek u tibnik u timbena fuq il-blata billi tpoġġi bil-qeda u tisma' il-mulej x'għandu għalik, hemmhekk kumbattiva jippreparak u jippreparak sew. U ma tibqax titla' titried
bħalma l-lum għamel miegħi nagħti glorja l-Alla. Tlu Mister Qaddis. Jien naf li inti tammar fija, illum ma nfittxek imkien aktar mulej. Għax inti tammar ġo fija, jienu int ħaġa waħda, l-ispirtu tiegħek li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwieti ġo fija. Mister Qaddis, int ma titrieċ meta titkellem, inti bold, u jien ma nitrieċ waħda meta nitlem fuq. Imma nkun bold mulej, u kemm jista' jkun jien ma noqgħodx nħares li l-karta li ktibt, imma l-kelma tiegħek tgħid li jien se niftaħ fommi u inti timlijuli. U għalhekk nagħtik glorja, Mister Qaddis, u nirringrazzjak mulej ta' dak kollu li għamilt il-lejla. Mister Qaddis, grazzi li dil-kelma ma marritx fix-xejn mulej, imma qed tagħmel il-frott u se tagħmel il-frott fi żmienha mulej, Mister Qaddis. Nirringrazzja lilkom li ħadtu paċenzja tisimgħuni u tube viewers u nitlobkom li jekk intom ma tafux il-mulej tgħidu din it-talba miegħi. Mister Qaddis u intom ukoll qumu bil-wieqfa aħwa u baxxu raskom ħalli ninaqdu. Jekk inti qatt metti talba tas-salvazzjoni u verament tixtieq taċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tiegħek f'ħajtek. Għid it-talba miegħi. Mister Qaddis, aħfir li dnubieti. Aħfir li mulej ta' kemm żammejt l-bot minnek. Aħfir li mulej ta' kemm il-darba ċħattek mulej, Mister Qaddis. Illum Missier, wara din il-kelma li smajt, nitolbok mulej tiġi f'ħajti. Tidħol fil-ġewwieni ta' qalbi mulej. Taqla dik il-qalb tal-ġebel u tpoġġi waħda tal-laħam mulej. Illum Mister Qaddis jien irrid nagħmlek is-sit u s-salvatur ta' ħajti mulej. Ejja f'ħajti mulej. Aċċad dak kollu li mhux ġej minnek, Mister Qaddis, u erġa' ibnini mill-ġdid bil-qawwa tal-ispirtu tiegħek għall-glorja tiegħek, Missier. Amen. Alleluja. Insellmulkom aħwa, jekk tixtiequ tiġu tinaqdu magħna aħna niltaqgħu hawnhekk kull nhar terba' fis-seba', kull nhar ta' sibt fis-seba' u kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu li tkun bil-Ingliż. Sa dan it-tant sakemm nerġgħu niltaqgħu insemmulkom paċi u slim mill-lejl it-tajjeb.